Rebus huwa ġeneru tal-obb il-kliem għat-tfal u għal-kbar. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Michael Spanjol sabiex nifhmu aħjar il-gost ta' dan il-lob. Aħna bil-lingwa nikkomunikaw. X'le dak huwa l-iskop primarju tal-lingwa. Imma mhux biss, kultant nilagħbu bil-lingwa. Ġifieri ngħid xi ħaġa jiena li biha ma rrid iwassal l-ebda tifsira partikolari, ma rridx ngħaddi messaġġ imma rrid nilgħab. Ħana tgħi xi eżempji ta'. Aħna nilagħbu pereżempju bil-ħoss. Jinaf Toni tagħna tanitina talli tajtu tuta tajba leh, dak huwa hemmhekk min nwassal l-ebda tip ta' tifsira partikolari, ma nafx Toni minu, qatt ma tani tina, eċetera. Ġifieri hemmhekk qed nagħmel lob bil-ħoss, bil-ħsejjes, nirrepeti ċertu ħsejjes, it-t u n-n, unpoġġihom f'sekwenza partikolari, u nieħu gost bl-alliterazzjoni insomma, b'dan it-tawwiġ tal-iżjien. Drabi oħra nilagħbu bit-tifsir tal-kelma, għax aħna nafu l-kelma għandha l-ħoss u xejn ma titfisser xi ħaġa oħra. Logħba tipika hija l-ħaġa moħġaġa. Għaliex tilgħab bit-tifsir? Pereżempju ngħidlek b'żewġ widnejn u ma tisma' minn xejn. U nistennik taqtaħħa. It-tweġiba hija l-borma hux, għax il-borma għandha żewġ widnejn, il-manku qed tilgħab biż-żewġ sensi tal-kelma widna. Jiġifieri il-parti tal-ġisem mhux hekk. Il-manku li jkun jixbaħ b'xi mod il-widna. Dik hija logħba bit-tifsir. Imbagħad hemm il-logħba qisu bit-tielet dimensjoni tal-kelma, għax il-kelma tista' tkun jew imlissna u x'hekk, jew miktuba. U l-kitba ukoll nilagħbu biha, pereżempju xi lob komuni ħafna mifrux ħafna bil-kitba huwa dak li ngħidulu l-anagramma. Jiġifieri taqbad kelma, pereżempju baqra. U trid taqleb litri b'mod li minnhom toħroġ kelma oħra. Allura minn baqra jekk tiddawwa l-litri jistgħu jiġu qabar, pereżempju jew baqar. Dik hija eżempju ta' logħba bil-kitba. Imbagħad hemm waħda interessanti li tissejjaħ rebus, sewwa rebus, li hija taħlita ta' lob bit-tpinġija biex biha bl-immaġni u lob b'litri. Sewwa ħana tu eżempju, jista' jkollok eżempju ta' buffu, jkollok stampa ta' buffu, ħdejha jkollok stampa ta' rix, imma tara li għandek titnaqqas tittra xejn minnha, allura l-kelma mbagħad tiġi buffuri, sewwa għada flimkien għandek buffuri. Jew qed naraw stampa ta' tin, mit-tin irridu neħħu litra t, allura tiġi in, u ħdej ħanna l-vit, u jiġi invit. Sewa, jiġifieri hija logħba li tistrieħ fuq l-istampi kif qed naraw, imma anki blitri. Eżempju ieħor huwa bir u l-kelma bram irridu neħħu l-bewl minnha, jiġifieri tiġi birra. Karmela Zoppardi għamel ħafna xogħol f'dan is-sens, kotba maħsubin għat-tfal imma mhux biss. Huma bla dubju tajbin għat-tfal li għadhom qed jitalmu jiktbu jispellu żgur jgħinuhom. Hemm huma ta' interess għall-kbar sewwa biex iħadmu daqsxejn il-lingwa. U forsi llum li hemm sabiħ huwa li dal-ġeneru dil-forma dil-logħba qed narawha fil-mezzi soċjali hux hekk fuq l-internet. Ġili tara apps, ġili jkun hemm lob fuq l-internet. U pereżempju waħda li kien fuq l-internet kienet kella stampa ta' patri u ħdejha kien hemm speċi ta' lanċa kbira. U l-kelma li ma nagħtix il-kelma hekk sewwa, kelma kienet jott hemmhekk, taqadhom flimkien u tiġi l-kelma patriot. Sewwa. Dan huwa tip ta' eżempju li n-nies jiggustaw jħobbu jilagħbu kif konet insemmu l-lingwa mhux qed hemmhekk biex nikkomunikaw imma wkoll biex nilagħbu. Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lill-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.